Is-somma miġbura fil-maratona tal-Partit Nazzjonalista dik li tisboq is-620,000 euro titfa' responsabbiltà fuq il-Partit Nazzjonalista imma hi wkoll riżultat tal-ħidma tal-Partit Nazzjonalista immexxi mill-kap Adrian Delija. Il-Viċi Kap għal-ħidma tal-Parlament David Agius qal li riżultat partikolari li spikka f'din il-maratona id-donazzjoni li tal-Kumitat Sezzjonali tal-Marsa li apprezzaw il-ħidma tal-Kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija li jagħmel għal din il-lokalità fil-ġimgħat li għaddew. Jena l-iksbaħ moment kien meta rajt lill-Kumitat tal-Marsa. Il-Kumitat tal-Marsa li ftit tal-ġranet ilu, il-Kap tal-Partit mar fil-lokalità tal-Marsa rad diffikultajiet li għaddej minnu l-poplu tal-Marsa, ħabbat hemmhekk anke fuq l-assa fil-bib tal-assa tal-Pulizija. Imbagħad ma fetħulux u x'ġara bdejna kampanja biex il-poplu tal-Marsa ikun aktar sigur u aktar jgħix fid-dar tiegħu mingħajr ebda biża'. U rajna li l-poplu tal-Marsa reaġixxi għax issa anke l-gvern kellu reaġixxi u se ikun hemm l-assa miftuħa bil-pulizija aktar frekwenti fil-Marsa. Però dan ifisser ukoll il-poplu tal-Marsa ta' 3 darbiet is-somma li s-sortu jagħti fid-donazzjoni tiegħu bħalma nagħmlu fil-ġbir tagħna l-bieraħ. Min-naħa tiegħu Robert Arrigo, il-Viċi Kap għal-ħidma fil-partit qal li dan hu r-riżultat ta' teamwork u minkejja li din kienet l-ewwel maratona ta' din l-amministrazzjoni kienet suċċess. Robert Arrigo qal li l-maratona waslet ukoll biex attirat nies ġodda lejn id-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. Għajt ma' nies hawnhekk fil-kafetterja u isfel li għajdlek jiena qatt ma ġejt hawnhekk. Jiena qatt ma tajt flus hawnhekk. Imma rajtkom qiskom l-enerġija u hekk u ġejt. U min nitik min. Ġew l-ewwel darba. Ġifieri għalli li importanti nieħdu it-tratt, jiena qatt ma ġejt hawn ġew. Robert Arrigo qal li dan kien biss il-bidu u din il-ħidma se tkun qed tissokta u tintensifika fil-ġimgħat li ġejjin.